Madwar 500 biċċa ta' ħwejjeġ użati ntużaw biex iffurmaw immaġni ġganteska ta' Garnija, wieħed mill-asafar tal-baħar ta' pajjiżna li jinsabu fil-periklu. Din l-immaġni nħolqot fuq il-bajja tar-ramla tal-Mixquqa fil-Jum Internazzjonali dwar id-Diversità Bijoloġika blan ewlieni jkun l-importanza tal-ħarsien tan-natura u l-ekosistema lokali. NetNews kellem mal-koordinatur tal-attivitajiet għall-Park tal-Majistral, Tamsin Karwana, fejn spjegatilna aħjar fiex kien jikkonsisti x-xogħol biex fl-aħħar mill-aħħar ittellet din l-immaġni f'pajjiżna bħala parti minn inizjattiva internazzjonali. Bdejna ftit xhur ilu, ġbarna saqsejna lill-membri tal-pubbliku ituna l-ħwejjeġ u biċċiet tal-materjal u hekk. U qednilhom għal xi qed nagħmluha u hekk. U mbagħad dalgħodu għadna team żgħir ta' nies, kellna l-volontiera minn BirdLife Malta u l-Majistral Park ġew jgħinuna u ġejna għamilna formajna kaxxa, mbagħad bdejna nagħmlu nitfgħu l-ħwejjeġ fil-forma tal-Garnija. Il-kap tal-konservazzjoni ta' BirdLife Malta, Nicholas Barbara, spjegalna l-importanza ta' attività bħal din. Għażilna l-Garnija partikolarment għax huwa sfur li anke jbejjed hawnhekk fil-Majistral Park u għawet mill-iktar asafar medda li għandna Malta. Fil-fatt tru l-BirdLife Malta wkoll kien hemm diversi proġetti biofunding li kienu qegħdin jassistu il-konservazzjoni ta' dan l-asfur. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-ambjent Robert Kutajjar fejn għadda l-messaġġ tiegħu favur il-ħarsien tan-natura. L-appell tiegħi lill-poplu Malti li ejjew nibżgħu għal dawn il-postijiet partikolari illi f'pajjiżna m'għandniex ħafna u allura għandna l-obbligu illi nħarsuh għaliex dawn jagħmlu ukoll propju dak illi pajjiżna jista' jkun differenti minn pajjiżi oħra. Din l-attività li tellet f'pajjiżna minn BirdLife Malta flimkien mal-Park tal-Majistral kienet parti minn inizjattiva li rat immaġni tal-istess tip, kemm speċi ta' annimali u anke pjanti varji jinħolqu madwar id-dinja kollha u li ġew dokumentati f'xandiera sħiħa fuq YouTube.